Il-Partit Laburista u dak il-partit li għati s-soluzzjonijiet. Kien dan il-messaġġ li ħareġ mill-esponenti tal-Partit Laburista waqt il-programm Ekstra fuq ix-Xandir Nazzjonali li tratta xejriet politiċi u l-aħħar stħarriġ tal-opinjoni pubblika. Kien il-Ministru Owen Bonnici li fil-programm sostna kif minkejja d-difetti kollha li jista' jkollu l-Partit Laburista, il-poplu jaraħ bħala l-partit li jista' jwieġeb għall-aspirazzjonijiet tiegħu. Il-poplu meta jiġi assi u no, iħares li l-Labour Party bħala il-persuna, l-entità li tista' tieħ soluzzjoni. Ġifri, dur id-dur, il-poplu meta jara u tara minn numri, isma' l-isfidi ewlenin ta' pajjiżna, min jista' jtini soluzzjoni għalihom. Naħseb il-poplu jaf il-Partit Laburista għandu l-ikbar kredenzjali biex jagħti s-soluzzjoni għall isfidi ewlenin tal-poplu. Hawn il-Ministru Bonnici tkellem dwar uħud mill-kisbiet ta' Gvern Laburista li għatuh il-kredenzjali ekonomiċi u soċjali biex jwieġeb għal dak li jeħtieġu n-nies. Dan fil-waqt li nnota kif illum li l-poplu qiegħed iħares aktar lejn il-kwalità ta' ħajja aħjar, il-Gvern jista' jibni fuq il-kisbiet ekonomiċi biex jimraħ f'diversi aspetti b'mod partikolari daw kulturali u sportivi. Il-Ministru Bonnici tkellem ukoll dwar il-ħtieġa li quddiem żieda f'dak il-grupp ta' persuni li huma inqas leali lejn partit jew ieħor, il-Partit Laburista għandu jaħdem biex jibqa' dejjem aktar relevanti kemm fil-mod kif iwassal il-messaġġ imma anke fuq aspett ta' politika li ħaddan. Tal-istess fehma kien il-President tal-Partit Laburista Alex Xiberras li elenka l-importanza li l-Partit Laburista jibqa' umli mal-elettorat u jisma' x'inhuma l-ħtiġijiet tiegħu llum. Nies qed titkellem fuq il-barranin, iva, m'hemmx tixkendu qed titkellem dwarhom, nies qed titkellem dwar l-iżvilupp, il-bini fil-pajjiż. Il-qegħdin jitkellmu dwar it-traffiku, żgur, mela le, huma problemi li rridu nindirizzaw, huma problemi li rridu nsibu soluzzjonijiet u naħdmu għal soluzzjonijiet għalihom flimkien. M'hemmx li xkendu imma li hu żgur. Taħseb li l-Gvern għandu ir-rieda u l-ħeġġa biex jindirizzaw? Ġa wera bla tlaqli eżempju fuq il-Labour Migration Policy, ġifieri mingħajr ebda tlaqli, anke hemmhekk reġa' għandek gvern li ma joqgħodx jistenna. Xiberras enfasizza l-importanza li l-Gvern ikompli jsib bilanċ bejn interessi varji fil-politika tiegħu, filwaqt li xejjen il-kritika ta' populista tal-Partit Nazzjonalista fuq suġġetti varji bħal popolazzjoni u temm jappella l-kollaborazzjoni biex permezz ta' politika għan-nies jinelbu l-isfidi u bekk igawdi l-poplu kollu.